Irridu nagħmlu bidliet sħaħ billi dak li sar tajjeb inżommuh u nkunu rivoluzzjonarji fil-ħsieb tagħna, billi dak li għandu jinbidel ma nibżgħux inbidluh. Jista' jkun li hemm affarijiet li fid-dinja tal-lum m'għadhomx jaħdmu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'intervista ma' Net News dwar il-maratona ġbir ta' fondi ta' għada il-ħadd. Billi dak kollu illi hemm illi għandu jinbidel, ma nibżgħux inbidluh. Mela d-deċiżjonijiet li qed nieħdu ma jridux biss ikunu deċiżjonijiet li jekk hemm xi ħaġa li għandha ftit ħażin ejja nirranġaw ħarira żgħira jew ħarir oħra. Jista' jkun li hemm affarijiet li fid-dinja tal-lum m'għadhomx jaħdmu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif irridu nibdew naħsbu fuq dak li għandu jkun ir-riżultat li hu żgur u l-valuri u l-morali li fuqhom jibbaża l-Partit Nazzjonalista żgur li għadhom tajbin għaliex dak u dak li jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri dawk hemm se jibqgħu. Il-politika tal-Partit Nazzjonalista ibbażata fuq morali u valuri tajbin. Hemmhekk ma rridu inbidlu xejn żgur. Imma l-mod kif nagħmluha li naġġornaw il-politika tagħna issa fuq issues li mhumiex ta' morali u valuri. Hemmhekk irridu nkunu iktar aggressivi, irridu nkunu revoluzzjonari, irridu nbidlu il-mod kif naħsbu. Adrian Delija spjega kif il-maratona ġbir ta' fondi ta' għada it-triq li l-Partit Nazzjonalista mhux se jagħmilha waħdu ma' konvint li l-pubbliku għal darb'oħra se jerġa' jkun lest li jgħin. Il-maratona għandhom jifmu n-nies illi hija bidu ta' vjaġġ li qed nagħmlu flimkien. Hija triq illi rridu nemmnu illi naslu flimkien. U l-Partit Nazzjonalista ma jiddependix minn xi kontratti moħbijin illi ħalsuh biex hu jkun jista' jiffinanzja l-operat tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista ma jiddependix billi jmur jieħu jaħtaf proprjetà tal-gvern jew tal-privat jew tan-nies, imma jiddependi minn dik in-naqra li għatu l-ħafna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija spjega kif bħalissa l-partit jinsab fl-oppożizzjoni iżda mhux se jibqa' hemm għal dejjem u għalhekk qed jaħdem biex dan iseħħ. Imma sa dan it-tant irridu naħdmu biex inkunu oppożizzjoni b'saħħitha, mhux biss biex nieqfu lill-gvern fejn ikun mixi ħażin, imma noffru soluzzjonijiet u proposti kompla jisħaq Adrian Delija. Malta għandha bżonn oppożizzjoni b'saħħitha. Malta għandha bżonn il-Partit Nazzjonalista. Jistgħu jikbu ġurnalisti, tista' toħroġ fit-torq is-soċjetà ċivili u tajjeb, jista' jkun hemm l-opinjonisti, jista' jitkellem kulħadd, imma jekk verament irridu illi xi ħadd irrażżan il-ġirja tal-gvern li jgħaddi romblu minn fuq kulħadd, irid ikun hemm leħen wieħed. U dak il-leħen jista' jkun biss il-Partit Nazzjonalista. Fit-tmiem l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija irringrazzja lill-ħaddiema tal-midja tal-partit, lill-ħaddiema tal-partit u anke lill-volontiera li jagħtu l-ħin tagħhom matul is-sena li ma jkunu qed jistennew xejn lura.